Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tallimna il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis semmija, ngħidu flimkien din it-talba sabiħa. Qabel nibdew naraw xi trid tkompli tallimna il-Qaddisa tagħna Santa Teresa. Alla ta' mħabba bla qis, inti wett is-saltna tiegħek li ċkejknin u l-umli. Għenna nimxu fit-triq tal-fiduċja li se tallimna din Santa Teresa tal-Bambin Ġesu sabiex bit-talb tagħha aħna naslu biex narfu l-glorja tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Mela semmija inkomplu hekk konna qegħdin naraw din Santa Teresina ġalmitna u semmitilna it-tjubijiet kbar li jagħmel magħha l-mulej. U mbagħad id-darba l-oħra bdiet tkellimna kif hija kienet imdawra bl-imħabba fil-familja tagħha ma' dawk li tintaqa' magħhom. Issa inkomplu naraw hekk itkompli semmi din l-imħabba kbira li kellha mod speċjali minn Ħuta. Mari il-kbira, minn Pawlina, minn Leonja u l-aħħar kienet qed tkellimna fuq Ċelina. Sa semminna wkoll illum xi vjaġġ li għamlet sa Le Mans flimkien ma' omma u ħatibda wkoll titkellem fuq il-karattru tagħha. Hija interessanti din il-Qaddisa li skopriet triq dritta li biha tasal malajr għal-qdusija. U
U din it-triq issejħilha it-triq ta' tfulija spiritwali. Jarada tibqa' bħal tifel żgħir quddiem Alla. Tifel żgħir tintelaq f'idejn Alla bħalma tifel jintelaq fiħdan missieru. Mela konna qegħdin nisimgħuha, tkellimna u ġvera fuq dak li kien isir fil-familja, pero nindunaw li l-għena tagħha kien li tkun ma' Ċelin. Ċelin kienet xi 3 snin u nofs hekk ikbar minna u kienu jaqblu ħafna. U din l-om li ħallit il-Tereżina ta' 4 snin kienet tikteb ittri lil-ħuta l-kbar, Mari u Pawlina li kienu qegħdin f'xi kulleġġ jistudjaw. U sa terġa' Tereżina din hija silta mill-ittra tal-mama, tajt lill-oħta Polin waqt li qed tikteb dak li ġali ta' tikteb. Li turik kemm kienet twajba Ċelin u kemm kont ħażina jien. Xkejkna Ċelin tiegħi hija miġbuda lejn il-virtù. Hija xi ħaġa li tħoss ġewwa fiha, hija safja f'ruħha u titwerqer quddiem il-ħażen. Tajtlhom fl-ittra tagħha. Imma dwar il-affarijiet iż-żgħira, tajt għal Tereżina, ma tistax tajt sewwa x'għad tagħmel. Għada hekk ċkejkna u hekk bla ħsieb ta' xejn. Għandha intelligenza ogħla minn dik ta' Ċelin, imma hija ħafna inqas ħelwa fl-inġiba u għandha ras hekk kibsa illi bil-kemm tista' tirbaħha. Meta taħsel tgħid le, xejn ma jasal biex idawwarha, hekk li tista' tqiegħda fil-kantina għal jum sħiħ għax aktar tagħżel li torqod hemm milli tajt iva. Dan qed jagħmlilna kuraġġ qed turina x'kien il-karattru tagħha. Ma tweldiċ qaddisa Tereżina, saret qaddisa. U hemm ħafna mumenti fil-ħajja tagħha li nistgħu hekk nagħmluhom il-mumenti tagħna. L-om tkompli tajb dana kollu hija mżejna b'qalb ta' deb mimlija żejl u miftuħa l-kollox. Ja xi ħaġa li taġbek, tara tiġri warajja biex tagħmel għandi l-qrara tagħha. Mama, imbuttajt lil Ċelin darba, tajta daqqa darba, ma nerġax nagħmel dan. U hekk għal kull ħaġa li tagħmel. Nhar il-ħamis fil-għaxija, morna nagħmlu dawra lejn in-naħa tal-istazzjon tal-ferrovija u jridet tidħol bil-fors fis-sala tal-istennija biex tmur tfittex il-Polin. U bdiet tiġri quddiem kulħadd b'ferħ fuqha li kien jenni lil kull min jara. Meta ntebħet li kellna mmorru lura bla ma nitilgħu fil-ferrovija biex immorru niġbru l-Polin, jaħsbet ikunu sejrin hemm. Baqgħet tibki matul it-triq kollha lejn id-dar. Din l-aħħar biċċa tal-ittra tfakkarni, qed tgħid Tereżina issa, li kont inġarrab meta kont narak terġa' lura mill-viżitazzjoni wal post il-kulleġġ fejn hija kienet tistudja. Inti madre tiegħi kont teħodni f'dirajk waqt li Mari kienet terfa' lil Ċelin. Imbagħad jien kont nagħmillek elfżejla u nixtieħed lura biex nitaxxaq bil-malja folta ta' xarek. Wara dan, int kont tagħtini biċċa ċikkulata li kont tkun terfajt għandek għal 3 xhur. Tista' taħseb x'relikwa kienet tkun għalija. Niftakar ukoll il-vjaġġ li għamilt sa Le Mans kienet l-ewwel darba li rkibt il-ferrovija x'ferħ kien għalija li narani mmur dak il-vjaġġ waħdi mal-mama. Ma nifhimx għaliex bdejt nibki u din li msejkna ċkejkna ma kellha xejn aktar x'tippreżenta lil tsiti
ta' Le Mans ħlif wiċċ kejken ta' waħda mqarba aħmar nar bidmuħ li xerrit matul it-triq. Ma niftakar xejn aktar minn din iż-żjara fil-pallatorju ħlief biss il-waqt meta tsiti tatni ġurdin żgħir abjad u basket żgħir tal-kartun mimli bil-ħelu li fuqu qishom fuq tron kien hemm żewġ xrieket ħelwin tat-zokkor eżatt daqs il-qis ta' sebgħi. Issa din għal min fuq qegħdin nitkellmu fuq oħt il-omma, oħt omma kienet ukoll soru tal-viżitazzjoni u kienu kultant imorru jarawha u ħadet lil żgħira lil Tereżina magħha u din tagħta ferħet dak li tagħta din it-tija. U qed tgħid ċrieket ħelwin tat-zokkor eżatt daqs il-qis ta' sebgħi. Mill-ewwel għajjat xorti tajba se jkolli ċurket għal ċelin ukoll. Issa x'niket bejt waħda qbadt il-basket mill-għalaq waqt li tajt idi l-oħra lil mama u tlaqna. Wara ftit passi ħares lejn il-basket li kelli u rajt il-ħelu tiegħi kien kważi kollu imxerret mal-art bħal ġebel żgħir. Irġajt ħarist aktar mill-qrib u rajt li wieħed miż-żewġ xrieket prezzjużi messitu l-istess xorta ħażina tal-ħelu. Ma kien fadalli xejn x'nagħtiha lil ċelin u n-niket tiegħi xkatta. Tlabt li nerġa' lura żda l-mama ma deritx li kienet qiegħda tagħti kasi. Dan kien biżżejjed wara dmuħ tiegħi għax ġiet werżieq. Ma stajtx nifhem għaliex il-mama ma qasmitx miegħi in-niket li ħassejt u dan żied li aktar id-dwejjaq tiegħi. Issa waqt li qed tikteb terġa' tgħid issa nerġa' għall-ittri li fihom il-mama kienet kelmek fuq ċelin u fuqi. Dan huwa l-aħjar mezz li nista' nuża biex nagħmel li inti taraf il-karattru tiegħi. Ara din hija silta fejn in-nuqqasijiet tiegħi jilma' b'mod qawwi. L-ittra tomma tgħid bħalissa ċelin qiegħda tilab bil-blokki ma' ċkejkna u minn ħin għal ieħor jibdew jitlewmu. ċelin iċċedi sabiex ikollha ġawra oħra fil-kuruna tagħha. Ikolli nwiddeb lil din id-daqxejta nitfa li taqa' f'korla tal-biża' għal Tereżina tgħid meta l-ħwejjeġ ma jmorrux kont ma tifhemi. Tintefa' titgerbeb mal-art bħal waħda bla tama ta' xejn. Isu kollox huwa mitluf. Hemm waqtiet li fihom dan ikun ilha aktar milli tifla għalih u tkun se tifga. Ja tifla nervuża wisq. Imma fl-istess ħin ħelwa ħafna u mill-aktar intelligenti tiftakar kollox. Kollox tiftakar. Edha tara madre, kompli tikteb Teris lill-oħta. Tara madre tiegħi. Kemm kont il-bot milli nkun tifla ċkejkna bla nuqqasijiet, lanqas biss setgħu jgħidu fuqi li jien kont kwieta meta norqod, għax matul il-lejl kont bla kwiet aktar milli binar, kont intajjar il-kutri l-hawn u liem. U waqt li kont inkun għadni rieqda, kont inħabbat rasi mat-tistiera tas-sodda żgħira tiegħi. L-uġieħ kien iqajjimni u kont ngħid mama, ħbatt rasi. Nimsejkna ċkejkna tiegħi. Kien jeħtieġilha tqum u tara li kelli bħal gundalli fuq moħħi li tassew kont ħbatt rasi. Hi kienet tattini sewwa u terġa' tmur timtet. Iżda wara ftit tal-ħin jien kont naħbad rasi mill-ġdid.
hekk li kellhom jorbtuni f'sotti. Kull filgħaxija iċkejkna ċelejn oħti kienet torbotni b'dawk il-ħafna ħbula żgħar li kellhom iżommu lili daqsxejn ta' nitfa' milli noqgħod naħbad u nqajjem il-mama. Din il-ħaġa marret tajjeb ħafna, hekk li minn dakinhar kont kwieta waqt li nkun rieqda. Kien hemm nuqqas ieħor li kelli. Meta nkun imqajma għal kollox u lil mama ma semmitx fl-ittri tagħha dan. U dan kien imħabba tas-sew żejda tiegħi nnifsi. Nagħtik biss żewġ eżempji ħalli ma ntawwalx wisq din l-istorja tiegħi. Jum minnhom il-mama qalt li: Teres, ċkejkna tiegħi, jekk tbuss l-art nagħtik su. Sa su kienet biċċa flus li kienet tiswa 5 ċentesmi Franċiżi ta' dak iż-żmien laqas ċentesmu tagħna tal-lum. Teres tgħid, għalija dak iż-żmien kien somma kbira biex niksbu, ma kienx jeħtieġ li mbaxxi il-kobor tiegħi għax id-daqq żgħir tiegħi ma kienx iħalli xi bod kbir bejni u bejn l-art. U b'dana kollu il-kburija tiegħi qamet kollha għal ħsieb biss li nbuss l-art. U waqt li żammejt ruħi dritta qed lill-mama: O le, ċkejkna tiegħi, aktar nażel li nibqa' mingħajr su, ġifieri mingħajr mattini biċċa flus. Darb'oħra, tikteb Teres, kellna morru groni għand is-Sinjura Monier. Din is-Sinjura Monier, issa nsemmu l-qudiem min kienet. Il-mama qalet lil Mari biex libbisni l-libsa kaħlanija lewn is-sema li kienet imberfla bil-bizzilla. Iżda ma kellix tħalli li dirajja mikxufin sabiex ix-xemx ma taħraqhomx. Ħallejthom illibsuni bla ma nkeddej xejn kif għandhom jagħmlu tfal ta' dik l-età tiegħi. Iżda ġewwa fija bdejt naħseb li kont inkun nidher wisq aktar ħelwa bid-dirajn ċkejknin tiegħi mikxufin. B'karattru bħal dan tiegħi, tajt Teresa, li kieku ġejt imrobbija minn ġenituri nieqsa mill-virtù jew li kieku kont imfiżda minn Louise bħalma kienet ċelin, kont insir ħażina ħafna u forsi kont nintilef ukoll. Ma Ġesu kien qiegħed jaħsess fuq il-arusa ċkejkna tiegħu u kien rid idawrilha kollox għal ġid tagħha sal-inqas nuqqasijiet tagħha li imrażżna kmieni fil-ħajja swewla biex timxi l-qudiem u tikber fil-perfezzjoni. Billi l-imħabba żejda tiegħi nnifsi kienet kbira wisq u kelli wkoll imħabba lejn dak li hu tajjeb hekk kif bdejt naħseb mod serju u bdejt nagħmel dan meta kont għadni żgħira ħafna, kien ikun biżżejjed li xi ħadd jgħidli li xi ħaġa ma kienitx tajba biex jien ma kien ikolli l-ebda xewqa li ntennija. Fl-ittri tal-mama nara b'gost li jiena u nikber bdejt nimlija bil-faraġġ. Billi madwari ma kellix ħlief eżempji tajba b'mod naturali imxejt fuqhom. Dan huwa dak li kitbet fl-1886
76 it-troħra tomma lil Pauline u lil Mari li kienu qegħdin jistudjaw. Saħansitra wkoll Therese xi drabi trid tagħmel mill-aħjar biex twettaq xi taħriġ. X'kien dan it-taħriġ? Dan it-taħriġ kienu sagrifiċċji żgħar jew atti ta' devozzjoni li ġieli jsejħulhom fjuretti. Il-qaddisa kellha bħal kuruna żgħira sabiex tgħod dawn l-atti fuq iż-żibeġ tagħha. U fil-ktieb Storja ta' Ruħ li qed naqraw aħna Madre Agnese żiedet hija xi ħaġa li tdaħħek tara lil Therese iddaħħalida fil-but żgħir tagħha għal mid-darba matul il-jum sabiex tiġbed żibġa mill-kuruna żgħira tagħha kull darba li tagħmel xi sakrifiċċju. Tkompli l-om tajt fl-ittra ja tifla li tiġbdek ta' spiritu l-aktar fin fuq tagħha għall-aħħar immanda qalb li taf tħoss bosta. ċelin u jħobbu ħafna lil xulxin u tassew li jafu biżżejjed kif iferħu lil xulxin weħedhom kuljum. Hekk kif iqumu minn fuq il-mejda wara l-ikel, ċelin tmur taqbad is-serduq żgħir tagħha u f'salt wieħed taħtaf b'ħeffa din it-tiġiġa żgħira ta' Therese, mod li jien m'għandix ħejla nagħmel qed tgħidlhom. Iżda hija hekk fuq tagħha illi taqbadha f'daqqa waħda. Bad it-tnejn li huma jiġu bl-annimali tagħhom u joqogħdu bil-qiegħda quddiem in-nar jaqbad biex jibqgħu jilagħbu fl-imkien għal ħin twil. Din kienet Rose dik li kienet rabbita meta kienet żgħira u ma kienet marida, li kienet tagħti t-tiġiġa u s-serduq lill-omma. Tintendi, serduq mess il-ġelin u t-tiġiġa messet lil Terezin. Darb'oħra ċelin raqdet miegħi. U Therese kienet raqdet fuq is-sodda ta' ċelin. Qed tgħidlhom. Kienet talbet bil-ħnina lil Louise biex niżżilha isfel ħalli tlibbisha. Din telet fuq biex niżżilha, imma sabet is-sodda vojta. Therese kienet semet lil ċelin u kienet niżlet sabiex tkun magħha. Louise saqsietha, mela ma trix tiġi biex inlibsek? Iwieġbitha, o le msejkna Louise tiegħi, aħna qisna żewġ tiġiġiet żgħar u ma nistgħux ninfirdu minn xulxin għalkemm kienu jħobbu lil xulxin. Waqt li bdiet tgħid dan il-kliem, it-tnejn li huma tanqu u ħadnu lil xulxin. Fil-għaxija imbagħad Louise, ċelin u Leon marru ċ-ċirku Kattoliku, dan kien post ta' rikreazzjoni, jekk hu ta' laqgħat, kunċerti u marru flimkien. Però ħallew weħeda lil din iċkejkna Therese. Ifhemet tajjeb li kienet għadha żgħira wisq biex tmur magħhom u qalet li kieku Allanqas jaħalluni norqod fis-sodda ta' ċelin, iżda le, dan ma riduhx u hi ma qalet xejn u baqgħet weħeda bil-lampa żgħira tagħha wara kwarta kienet diġà mitlufa f'raqda l-aktar profonda. Darb'oħra l-mama kitbet mill-ġdid. Ittra kif dejjem qegħdin ngħidu tikteb littri lill-ulieda il-kbar Marie u Paulina li kienu qegħdin jistudjaw. Littra tgħid. ċelin u Therese qatt ma jistgħu jinfirdu minn xulxin, ma tistax issib żewġ titfal jinħabbu aktar minnhom. Meta Mari tiġi tfittex lil ċelin biex teħodha l-lezzjoni tagħha, din l-imsejkna Therese tintelha bidmuh. Jħassa x'sejjer jiġrila meta l-ħabiba ċkejkna tagħha titlaq. Mari titħassara u taqbad tieħodha magħha wkoll. U din id-daqsxejn ta' nitfa' tibqa' bil-qiegħda fuq is-siġġu
għal satejn jew 3, jagħtuha xi sibeġ biex toqgħod iddommhom jew xi biċċa drab xi tħid. Ma tazzardax tiċċaqlaq, iżda biss minn ħin għal ieħor tieħu nifs kbir il-ġewwa. Meta toħroġ ilha l-ħajta mill-labra tara kif tagħmel biex terġa' ddaħħalha u taġbek tara meta ma tkunx tista' tagħmel dan u b'dana kollu ma tazzardax ittellef lil Mari. Ħimbla waqt però tarala żewġ demat kbar iġelbu maħaddejha. Mari tfarraġa malajr u ddaħlilha mill-ġdid il-ħajta fil-labra u l-imsejkna Anġlu ċkejken tagħna Teris jitbissem qalb dmuħ. Niftakar li tassew ma konx nista' noqgħod mingħajr ċelin. Kont aktar nażel inqum minn fuq il-mejda qabel ma tkun kielet id-deżerta. Kont noqgħod nitħabat fuq is-siġġu tiegħi waqt li nitlubhom iniżluni minn fuqu. Bad konna nitilqu biex nilagħbu flimkien. Xi drabi konna nilagħbu ma' waħda ħabiba tagħna, ħaġa li kienet toġobni bosta minħabba l-park u l-ħwejjeġ sbieħ tal-logħob li kellha u li kienet toqgħod turjhom kollha. B'dana kollu jien aktar kont immur sabiex noġob lil ċelin għax min-naħa tiegħi kieku kont aktar nażel li noqgħod fil-ġnien żgħir tagħna. Għallub sa nifqu għaw, Mrs. Semmija xil-ħin qed jagħmel tiegħu, ekku nitolbu lil Mulej biex ikompli jimlina b'dil-imħabba li kellha Teresina lejn Ġesu. Jien nixtieq nirringrazzja u nsellem lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight.